Tul din is-sena huwa stmat li f'pajjiżna se jiġu 1,900,000 turist. Din ir-rata se tkun id-doppju tar-rata tas-sena li għaddiet meta żaru Malta kważi 1,000,000 turist. Dan ħabbru il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo waqt business breakfast organizzat mit-Times of Malta. Huwa żied jgħid li wara d-daqqa tal-pandemija dawn in-numri huma inkoraġġanti. Il-Ministru Clayton Bartolo tkellem dwar kif s'issa pajjiżna assigura 86% tal-konnettività bl-ajru li kellu qabel il-pandemija. Qal il-Gvern għaddej b'diskussjonijiet ma' diversi ajruporti internazzjonali madwar l-Ewropa u anke lil minna. Il-Ministru Bartolo qal ukoll li minkejja l-isfidi internazzjonali ta' bħalissa, il-perjodu tal-għid kien wieħed inkoraġġanti. F'dak il-perjodu kien hemm livell ta' okkupanza ta' 90% fil-lukandi ta' 4 stilel, waqt li fil-lukandi ta' 5 stilel kien hemm livelli ta' okkupanza ta' 85%. Il-Ministru Bartolo fakkar li s-sena li għaddiet il-Gvern vara pjan ta' 20 miljun euro għall-irkupru turistiku. Dan wassal biex it-turisti żdiedu b'47% meta mqabbel mas-sena ta' qabel l-2020. Dan wassal biex l-infiq mit-turisti is-sena li għaddiet irdoppja meta mqabbel mas-sena ta' qabel.